Fl-eżortazzjoni apostolika tal-Papa Franġisku Amoris Laetitia, il-ferħ tal-imħabba, hemm miġbur fil-qosor it-tagħlim tal-Knisja dwar iż-żwieġ u l-familja. Il-Knisja tgħallem li Alla ħalaq kollox tajjeb, li ż-żwieġ hu don mill-mulej li għandu jingħata l-ġieħ li jixraqlu u li hu rabta li ma tinħallx. Iż-żwieġ ġie inawgurat fil-ħolqien u sab it-tifsira tiegħu minn Ġesu Kristu li mbagħad ġiet imħabbra mill-Knisja li hu waqqaf. L-eżempju ta' Ġesu hu mudell għall-Knisja u beda l-ħajja pubblika tiegħu bil-miraklu ta' Kana, imwettaq festa ta' Tiċ. Qassam il-ħbiberija tal-ħajja ta' kuljum mal-familja ta' Lazzru u ta' Ħutu u mal-familja ta' Pietru. Tiġi quddiem għajnejna il-familja ta' Nazaret, it-tħabbira tal-Anġlu, l-Iva ta' Marija u ta' Ġuseppi li ta' l-isem lil Ġesu u ħaħsieb Marija. Il-festa tar-rajja meta waslu fl-ar ta' Betlem, il-ħarba lejn l-Eġittu, il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju u l-ġrajja ta' meta Ġesu intilef fit-Tempju. Hemm ukoll 30 sena twal li Ġesu għadda fis-satra tad-dar mal-familja tiegħu, jaħdem bħal irġiel oħra ta' żmienu. Fuq din il-kultura ta' familja skont il-qalb ta' Alla, il-Knisja tallimna li ż-żwieġ mhuwiex ċerimonja soċjali li vojta mill-impenn, mid-dedikazzjoni u mis-sagrifiċċju u sinjal tar-rabta ta' Kristu mal-Knisja u vokazzjoni għax hu tweġiba għas-sejħa tar-raġel u tal-mara li jgħixu f'imħabba bħal dik bejn Kristu u l-Knisja. Għalhekk hemm bżonn ħafna preparazzjoni meta l-arajjes jaslu għaż-żwieġ tagħhom. Iż-żwieġ u rigal lil xulxin. Meta jilqgħu lil xulxin bil-grazzja ta' Kristu, l-arajjes li waslu għaż-żwieġ iwedu li se jingħataw għal kollox għal xulxin bil-fedeltà u li dan l-impenn se jieħduh bis-serjetà. Dan hu possibbli bl-għajnuna tal-grazzja tas-sagrament. Kristu jiġi jiltaqa' mal-arajjes fis-sagrament, jagħtihom il-qawwa li jimxu warajh ukoll meta l-ħajja tibda tkun ibsa, jerfaħħom meta jaqgħu, jgħinhom jaħfru lil xulxin u jagħtihom il-kuraġġ biex jaslu li joqogħdu għal xulxin. Biż-żwieġ nisrani Alla jagħti lill-arajjes il-ferħ tal-imħabba f'din id-dinja li hu tħabbira tal-ferħ tat-tiġ tal-ħaruf, jiġifieri il-ferħ ta' meta Ġesu jilqa' lilna l-koll fil-ferħ tal-ġenna.